Fit-tieni jum ta' din il-kampanja elettorali il-Partit Laburista ppreżenta l-pjan tiegħu għall-qasam tal-enerġija li se jwassal għal roħs medju ta' 25% fil-kontijiet tad-dawl u 5% roħs fuq il-kontijiet tal-ilma. Fost l-ewwel reazzjonijiet pubbliċi li saru wara din il-preżentazzjoni kien hemm dik ta' Andy Getzi, chairman u kap eżekuttiv tal-kumpanija Toli, li qal li l-proposta bħal din se twassal biex il-kumpanija ssir aktar kompetittiva, tkompli tespandi u ġib aktar impjiegi lejn pajjiżna. L-għadda fil-ġurnali il-pjan tal-Partit Laburista li jraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma ġab reazzjoni pożittiva. Il-ġurnali kollha b'eċċezzjoni tal-ġurnal In-Nazzjon il-kol tawa priorità fuq il-faċċata tagħhom. L-editorjal tal-ġurnal The Times faħħar li l-Partit Laburista l-pjan kompressiv li ħareġ bih waqt li l-editur maniġerjali tal-ġurnal Malta Today Xavier Balzan iddeskriva r-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista bħala għeneb qares. Matul il-jum spikkaw ir-reazzjonijiet pożittivi li kellhom l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem u l-Assoċjazzjoni tas-sidien tal-lokandi u r-restoranti. Il-President tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem Joshua Zammit iddeskriva dan il-pjan bħala wieħed kuraġġuż li indirizza punti kruċjali. Min-naħa l-oħra l-President tas-sidien tal-lokandi u r-restoranti Tony Zara qal li l-pjan tal-Partit Laburista jagħti direzzjoni ċara. Il-ħamis, ir-raba' jum tal-kampanja elettorali. Il-kap eżekuttiv tal-Golden Harvest Mark Aquilina jgħid li l-kumpanija tiegħu tilqa' b'entużjażmu l-pjan tal-Partit Laburista li jwassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dan fil-waqt li l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin wara li ddiskutit il-pjan internament fissret il-pjan bħala tentattiv serju biex jorħsu l-kontijiet. Jitkellmu wkoll it-trade unions ewlenin f'pajjiżna u l-kol kellhom reazzjoni pożittiva għall pjan tal-Partit Laburista roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-Forum Unions Maltin, il-General Workers Union u l-Union ħaddiema Maqudin iddeskrivew il-pjan bħala wieħed professjonali li se jwassal biex jonqsu l-piżijiet minn fuq il-ħaddiema Maltin u Għawċin. Ma' dawn jingħaqdu wkoll numru ta' individwi professjonisti fosthom Patrick Zara, tabib ta' tfal u resident fin-naħa t'isfel ta' Malta li bħala tabib u bħala missier ta' żewġ tfal qal li ma jistax ma jilqax b'mod pożittiv il-pjan tal-Partit Laburista. Mill-banda l-oħra l-pjan tal-Partit Laburista l-qasam tal-enerġija ġab paniku totali fil-kamp tal-Partit Nazzjonalista. Ir-reazzjonijiet espressi wara l-preżentazzjoni tal-Partit Laburista kienu konfużi u f'diversi okkażjonijiet kontrastanti. Iżda fl-aħħar mill-aħħar iddeġeneraw f'kampanja ta' biża' u dubji bil-Ministru Tonio Fenech jgħid li l-Labor irid jagħmel bomba u l-Prim Ministru Lorenz Gonzi iqabbel il-pjan Laburista ma' storja tal-waħx barmil kollu toqob u saħansitra żball kriminali. Jiena ngħid dawn l-affarijiet jeżistu biss fl-istejjer tal-waħx, ma jeżistux fir-realtà. Hija qiesa barmil mimli toqob. Jiena dan nikkunsidrah żball kriminali.